Il-mina li minn Ħal Luqa tagħti lejn Ħal Kirkop għal diversi sigħat matul il-lejl ta' bejn it-Tnejn u t-Tlieta u matul il-ġurnata tat-Tlieta kellha tingħalaq għat-traffiku minħabba xogħol infrastrutturali urġenti. Konsegwenza ta' dan fiż-żona nġema traffiku qawwi li wassal saħansitra biex uħud irriskjaw li jitilfu jew saħansitra tilfu t-titjiriet tagħhom. Ix-xogħol qed isir minħabba li Transport Malta ma kinitx kuntenta bix-xogħol ta' asfaltar illi sar fil-mina. Madankollu dan ix-xogħol fi triq l-ewwel titjira 1915 li tinkludi wkoll din il-mina kellu jibda nhar il-ħamis filgħaxija u jkun lest sa nhar is-sibt li għadda. L-ewwel tħassib dwar ix-xogħol f'din it-triq tqajjem fuq il-midja bil-ġurnal The Times of Malta saħansitra jirrapporta li sewwieq sofra ħsarat konsiderevoli fil-vettura tiegħu minħabba diżlivell fit-triq. Dan wassal biex Transport Malta tiftaħ inkjesta b'kelliema l-istess awtorità jiddikjara illi periti talbu lill-kuntrattur biex jagħmel xogħol ta' rimedju urġenti u jagħti asfalt ġdid.